L-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna nkoraġġixxa lil Patri Mark Montebello biex ikompli bil-ħidma pastorali tiegħu ma' persuni omosesswali. Iżda dan ma jfissirx li jista' jberkilhom iċ-ċrieket tal-għerusija. Dan fl-laqgħa li seħħet bejniethom it-tlieta filgħodu u li t-tnejn iddeskrivew bħala kordjali. Laqgħa li saret b'reazzjoni għal storja pubblikata Malta Independent ta' 2 fejn fl-artiklu kien irrapportat kif Patri Montebello birek iċ-ċrieket tal-għerusija ta' koppja omosesswali. One News kellem mal-Arċisqof Scicluna dwar il-laqgħa tat-tlieta filgħodu. Ġifieri aħna qed irringrazzjajtu tal-outreach li għamel tal-viċinanza tiegħu għal persuni gay u ftemna wkoll li waqt li qed jagħmel dan ix-xogħol importanti ħafna isegwi id-disciplina tal-Knisja f'dak li rigwardja it-talb u s-sagramenti u anke ir-ritwal tagħna. Kien hawn li l-Arċisqof qal li l-Knisja ma tippermettix is-saċerdoti jbirku jew għerusija jew inkella żwieġ ta' koppja omosesswali. Mela skont il-prassi u d-disciplina tal-Knisja, ir-ritwali ta' tberik taċ-ċrieket tal-għerusija u tat-tieġ u tal-wediet tal-għerusija u l-konsens għaż-żwieġ huma riservati biss għall-għerusija u żwiġijiet bejn raġel u mara. Ikkuntattjat minn One News Patri Mark Montebello ma xaqx jikkummenta u konferma l-ispirtu tal-istqarrija tal-Kurja. Stqarrija fejn intqal li anke Patri Mark irringrazzja lill-Arċisqof u qabel li fil-Ministeru Pastorali tiegħu ma' persuni omosesswali isegwu l-prassi u d-dixxiplina tal-Knisja.